Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Dawn huma Berry, Ozzy u Atos, tliet ikli bravissimi li għandhom il-pożizzjoni ta' surġent fil-korp tal-Pulizija. It-tnejn filgħodu f'festa pubblika grupp ta' żgħażagħ ta' bejn l-14 u 17-il sena li jinsabu fil-kura alternattiva kellhom l-opportunità jsegwu mill-qrib ir-rabta ta' bejn il-pulizija u l-kelb li jieħdu ħsieb imħarġa b'dixxiplina biex anke jgħinu f'operazzjonijiet delikati ta' salvataġġ. Din l-attività kienet parti minn kollaborazzjoni kontinwa bejn il-Korp tal-Pulizija u Direttorat tal-Kura Alternattiva fih dan il-Fondazzjoni għal servizzi ta' ħarsien soċjali l-FSWS bilan li tfal u żgħażagħ f'kura alternattiva jgħixu esperjenzi uniċi u fl-istess waqt edukattivi. One News tkellem mas-Surġent Diane Fenech fejn spjegat li l-kelb li tuħu ħsieb Ozzy issa għandu 4 snin u nofs u jispeċjalizza fuq protezzjoni. Tennit li bħalissa qed jagħmlu anke kors flimkien dwar kif jiskopru armi tan-nar. Is-Surġent Fenech sostniet li attivitajiet bħal dawn huma ta' benefiċċju kemm għall-klieb u anke għat-tfal. Importanti ħafna socialization u environmental training ukoll li jaħdem f'ambjenti differenti biex tkun tista' taħdem aħjar dik importanti ħafna. Anzi u dawk huma l-foundation ta' biex tgħallem kelb. U rigward it-tfal ukoll għax qed nagħmlu interaction bħala pulizija ma' tfal u ma tibqax dik il-barrier u meta jikbru jiġu bżonn ta' għajnuna dejjem isibu l-pulizija u mhux iħarsu lih b'mod ikraħ jew tal-biża'. Sa dan it-tant fil-kavallerija tal-Pulizija iż-żgħażagħ kellhom iċ-ċans iqattaw ftit tal-ħin ma' numru ta' żwiemel fl-istalel taħt il-gwida tal-uffiċjali fit-taqsima. Fatt interessanti dwar iż-żwiemel tal-kavallerija hija li dawn għandhom grad ta' spettur fil-korp tal-Pulizija. Platz. Remenda Greg, direttur tad-Direttorat tal-Kura Alternattiva, tkellmet dwar il-fatt kif bis-saħħa ta' din il-kollaborazzjoni qed jaraw riżultati pożittivi fl-imġiba ta' dawn iż-żgħażagħ li jkunu għaddejjin minn stadji differenti f'ħajjithom. Din is-sena l-ebda wieħed minn dan iż-żagħżugħ ma żagħżugħa ma fetaħ rapport ġdid minħabba mġiba diffiċli. U allura qegħdin naraw bil-fatti illi daw it-tip ta' programmi ta' prevenzjoni ta' engagement fejn anke il-pulizija jkunu qegħdin iżuru il-homes tagħna qegħdin naraw riżultati b'mod iktar attiv issa fejn dawn iż-żgħażagħ qed jengaġġjaw iktar fil-komunità qed iħossuhom illi anke huma stess għandhom iktar kontroll fuq l-imġiba tagħhom u allura minn hawn il quddiem nersqu lejn it-tieni fażi tal-ħsieb tagħna fejn nippruvaw illi anke dawn iż-żgħażagħ jidħlu fid-dinja tax-xogħol.